Dan il-podcast huwa mmirat li udjenza matura fejn nitkellmu fuq ħafna topics bsatas u ħamalli, fih ukoll ħafna kliem ħażin bħal u anki jekk tistaġeb faċilment titkaża jew tieħu għalik malajr dan il-kontenut ma jgħodx għalik. Il-kumplament ħudu pjaċir u ħuduh fox kemm għandkom kollha. Ma nażom ħadha ħana. Xejtek lubba! Tajba, ċajta ħelwa. ċajta tajba. Għara xtajer il-birra taf kem nċajta l-ek mommu. Mela, għara ġej. 1, 2, 3. Il-lastja, mela, aħna wara pataflun hate comments fuq Facebook kontrina. Għadna għaw, mednin ġalebda tip ta' depo, mednin ġalebda tip ta' lebel, anzi, edin ħafna ħjar, għax bil-hate comments kollu, beħejna l-għaw nofs tickets tal-live show. Ġifiri xin ringrazzja l-haters kolla, pero aħna l-lum edinaw, mux biex noqodu nixorbu fuq il-live show kam aħna tajbin, ġik namluwa kull ġimma. Il-lum edinaw, għara PJ ġaddeja. PJ, smajt li għanna word inti PJ. Il-lum edinaw b'mistiden tal-men speċjali kulħadd jaf minnu, guys, sinjuri u sinjuri għalikom, Gerald Fenech! Xielu jieġi kammu leġend. Kull min edna li ħanġibu l-ġeld mux vera. U batra jiktiba fuq Facebook u emnuna. Mux tal-li spiċċaġiet, tal-li jisu he pushed for it, King vera game. Le. Puxjax, le. Għaweja, għax jippuxjax, ma xegret. Le, zin you were willing to come, ma ċaħħatix, ma tiġi bin-nejk biex niftemu. Le, għalfej, ta' sekku. Proset, agri. Għana sentu kħiċans li t-ribatina għanna zewċ affarijiet li rridu nuruk fej kont liba. Imma dika l-aktar tard. Imma ħanibdew. Apparti Robert u Karola Kwelina. Roberta Bella u Karola Kwelina. Taħseb li għaw rġel iħor li jobodu n-nies iktar minnek Malta? Min? Lilek. Eżat. In-nis jabodu li l-ek taħseb jabodu kiktar minn Robert u Karola Kwelina? Ma nafx ta' Kem tirċivi? Jason għazzopparti. Bravo! Jistinka l-ġerada kem għik? Bravo! Għajtu jinkwieta. Għabat zabiċat. Jason għazzopparti dejjemek. Serra rasek juħar minnek dejjem. Very good, man. Apparti ċajter, bħġej, inti tħossok maħbub ġifiri, għajzin orajt, ejja namlu għacċara. Ma nazjonalisti maħbub inti ġel-dejja. Inti tuħu xeħ, Manke ma laboristi ta' Li ma laboristi oġ. ħafna laboristi. Torox! Dawk li jibilaw, dawk li jihdu l-LSD u ġamma. Dawk li qalbu. Li qalbu. Normalment nisaw. Ej, xaj! Tafx nsejna namlu, pero? Nsejna nsemmu l-sponsors tal-podcast. Sorry, vera sorry Gerald. Vera sorry Gerald. Faqqaħilom għalaj, Ħajmorru tajjeb. Ejwa, esmani. Jihdu mileage u natuħom affarijiet laqas bis nejdulom l-intuħom ekstra, ħna ġifiri. A2Z Electronics li juħsib il-tech tana, laptops, computers u affarijiet li juża l-spooner anka l-AC għawek jismu se jakunna huwa, mux mixħaw bħalissa, ma anyways. Actually, fakun li rridu l-service jaw. Le, xmel naħseb l-ammont. Reklam talla da. Reklam kbiru. Majli ġenon. Kem jintajjebu. Onlineintimates.com għal toys tal-adulti, tistaw taraw xibieħu hemm, 5pointsgrowing.com għal min irabbi l-pjanti. 18 plus u koll. Fire and Fork, ikla laħam tajba għal kull tistetne. Fire and Fork għal ikla laħam kull nar ta' erba, 50 euros all you can eat meat. Għadhom qed jagħmluha dik ukoll Black Box Pro illi għajna bl-audio wkoll għadni kemm dejaqtlu żobbu biex ibidlilna xi ħaġa u mal-ewwel Legend ġifieri. Legends, għax t-nejli huma. Met Photography qiegħed hawnhekk ir-Raforis jaħdilna ritratti bħas-soltu għandna lil Stretta
Pinta Stretta, Pinta Pjaċir u Mimidia illi hostjawna kull podcast illi namlu. U għan sjedin fi zifna, ħansemmu malajr il-live show, guys, ma ninsewx, għanna live show li ġej, Buy to Bacon il-live number 2, 30th... Għan nitkelmu aktar tarf fuq għaxri tinsemmi l-sponsors, dak u d-deal. Mux jissib il-libba sponsors, mela. Mela, aħna guys għanna live show, tickets huma available fuq ticketmonti.com, tistaw ukoll issibuhom fuq buytobacon.com, għanna biċċa ta' banner ħamra impossibbli tarawha jekk ma tarawix għandkom problemi kbar f'kollox f'ħajjitkom. U il-show ħajkun 30th April, lejlet public holiday, u 2nd u 3rd May. Ħajkun Warehouse 21, doors opening xi 7:30, sisu 7:30 u show jibda around 8. Għanisu satej, li ma jkun hemm balla daħ, l-ewwel sena l-oħra kienet fucking tal-bliħ, dis-sena ħankunu ikbar. Ejdilhom l-sponsors ukoll jgħinuna daw l-Legends kollha li jgħinuna maraj. Mela. Ejja żomma x'għandna ħafna nies li jgħinuna. Mela, Black Box u Backlight dawn qed jgħinuna fis-sound u fil-lighting. Black Box tafu li dejjem magħna dejjem jgħinna u issa għadna kemm għamilna ħbieb ma' dawn in-nies Backlight li se jkun qed jieħdu ħsieb il-lighting tal-post. Tajnijom stampa wirnijom ta' xirridu imma għallonna duwi bil-ħallu fidejna, guys. Saigon Food Truck, Megatech, E-Cabs, Stretta, illi sar ikun hemmhekk ukoll bil-birra tagħhom, iStage li jieħadu ħsieb il-seating, l-elevated seating u l-stage ukoll huma, Wild West Bar and Grill, Gozo Creations ukoll qed jieħsibilna il-printing, Jessica Conti li se tkun qed tagħmilna l-makeup, CAMC Security, kunet jgħadu s-segurita tal-post, 360 Safety, grazzi tal-Health and Safety li għet jgħadu s-sib jitċertifikawna, Peak Insurance u Ozo Cleaning u koll. Dawk huma l-sponsors li se jkun qed jgħinuna fil-live show. Balla Legends, they're on board with our cause, għax ħajkollin da wara naqa romantic biex ta' xogħol. Fidawna jemnu fil-comedy u we're flattered u ningrazzjaw mill-qalbna tal-li jiddeċidu jagħtu s-sostenni. Inkomplu noffendu l-ġerel. Issa, inti jattilna mbarra u vera u nemnuk, għax għana nirċifu għokol, taqla naqa ħejt. U l-ostja. Taqla naqa ħejt, sowa. Inti mandekx tipo lebda tip ta' biza li tan tipo taqla ħejt u taqla ħarannis li xi darba xaħat għajtik daqqa ta' karozza jew xi ħaġa. Ġili għaddew li comments fuq hekk. Xi li ħajtuk daqqa ta' karozza? Ma kienx l-spooner u. Inti ġili rajta l-karozza l-spooner. L-spooner. Ma jqat ma rajta ġili smajta. Ġili smajta żgur. Bil-fors. Istama minn kull imkien, ja spoon. Għameli l-spooner. Mur għamlu maraj. Mur għamlu maraj. Mur xela. Raf, mur xbidlu video. Mur xela, ġiba. Dana biex jek għatma smajta karza tal-spooner. Dana ħaj reversja ħal il-bib miftuħ, ħan nisimawħ. Toreto dum. Toreto dum. Da vera nizel. Vera nizel. Xem teorija? Minħobb jafas il-karozza jkollu... Ej. Veru? Duda. Jena dek nsuq ħafna bil-mod. Small dig energy. Inti għal-fejs, inti kif issuq maġġel jew bil-moġġel? Normali. Manka jem xieġen il-bil-mod minna. Vera ċilla, vera. Kont ħanorqot narak miexi, ostja. Vera calming pala. Vera calming. Fej rajtni mi. Issa huwa, mela kif ġejt, bl-ajruplan jew kalt. Mux, Nisbaħ. Ostja, vera. Papala, ostja. Issa minjaw nofsta bil-lejl il-rendi. Da sex sport! L-iktar post kwit f'Malta. Għawek ġejtu. U għara l-knisja. U għada ma waqaċ ġisti dadda. Għadda sisin sodi di jastja. Nibba l-spuna. Isu Bud Spencer b'sola ta' kanser. Nistannaw jġiju. B'sola konverziva għaddej. Il-torre totana. Imma... Nistannaw jġi malajrej. Vera. Xekxu li jitħol fija l-bicċa li għanna. Għax peress li d-derġiħu l-film li ħansemmu.
Vera zejda. Tuħ ċans ħajla il-Marsija. L-spooner, ħalem, vera għandu karozza jgħet, imma jisuq, vera kawta. Ija, le, jibza. Maġġel imma jibza. Maġġel imma jibza ħafna. U dejjem jispiċċa. Ġifiri, maġġelu jibza ma jafsiliex. Le, imma- jisuq bil-bżar f'solmu l-spooner. Imma le, imma jafsila, fejn hemm bżonn jafsila. Ma xieħajt. Jafsila naqa, imma with all responsibility, illa kif belħu Randy. Tajba, spu, proset! Proset, inti Gerald vera tidher into the podcast at the moment. Tidher interessat ħafna. To be fair, man tikx torta, xaħna ma tantx we didn't involve you too much neither at this point. Tiġi, jiġu. Taraħ Fast and the Furious ġel, din joġbok. Kemmu, se kif jaraw hinni, su? M'għandix idea ta' daw l-affarijiet. Għandhom gidda piktar mill-Facebook wall tiegħek was. Ej, għajdli. Kellek tajdli xi ħaġa. Dalli sebża. Aħna, inti naħseb, inti ħadna mill-leba, inti bħsibt li inti ħatiġi għaw. Mxie karrazza uħra. Inti ħsibt li ħatiġi għaw just was gonna be a full out blown fuck Gerald thingy. Ekstennejtu. Ekstennaw. Aħna vera mishtek jahsra. Ġejt armati. Ej, sawa għamilt. Inti tara l-full episodes jew il-shorts biss. Lex jara. Shorts. Tara l-full Ma episodes. ġilġili rajċitnejt. I'm not kidding, jiena, il-mara tiegħi waħda minnhom. Meta kienet tara shorts kienet tgħid li mama doffi. Too much. Nistindax. Zompost. Il-familja tiegħi mhux tiegħek. Eżatt. Bad, kif bdiet tara l-full episodes, spiċċat tibbinġja. Tibinġ watchja u ratom Ma kollha. lissa la tajt Ma vera, Araw l-episodes kollha biex imbilli taraw. Tieħ għana raħsgur. 100% jek missek le wkoll. Aħna tal-li marketing geniuses. Ovvjament aħna noħorġu, the hot shit, Bħal sofrito, mela. Sofrito, dakka vera tajjeb. Ma rridx jiġi sofrito. Dakka għalissa sar marketing ma jafxet jagħmel għax biex jiġi ħanejt Kull darba li nkun ħaddin glien, kull darba. Jidej. Le, morta toast, zombolo. Għalla, eżo ħaddik li toast bis Isma, jena l-melux rajtu l-sofrito kien jgħat il-Eurovision. U jena kont emmek. Issa stedinni tabat li xie komment melux, ma nafx, sta Sandra Bullock, kam ċaċ fu Sandra Bullock jien. Edha l-belt għandikum? Sandra Bullock ma ta' il-lossi kam ħanġerieħ. Tajba, ġasta xedaw, fakir. Toġobni Bullock. Għalli ejja toast, Ma he wants your crowd, he wants to leech off a bit on Dak your... il-tajt miegħu il-Eurovision jena, x'kien jgħet emmek u daħal fl-axħar, ma nafx rajtu il-bicċa fejn daħal fl-axħar. U għetlu smetlu ħanamlu live show. Għetlu trid tiġi. Jaqbillu, għax kollu. Mux hekk, għetlu ħanamlu live show, għetlu ejja bieħ hemmek, għetlu ejja bieħ bil-van. Ostja vera. Għalli, nitkelmu, għalli, Mbatt għetlu mbatt anka nistednuk fuq il-podcast għetlu ħanamlu reklam, għetlu tkun ta' Eżattu, Bessa vera. Il-podcast għalli, titkelmu ħazin, għalli, eżat, mela biex tiġi tamel lira. Tajjeb. Eżat. Biznalih. Wara biznalih, daġ da' biznalih marit. Għajjajt naqbess għalih. U xorta nemnu li għet jamlu. Da wara, xorta nemnu. Xorta nemnu li għet jamel bieċa xol tajba, ġifiri kredit tuħim u jalla l-ġit, ġifiri u daw l-affarijiet. Ma vera, ma if you think it's gonna be a full out troll session, għat ma kienet hekk, fl-ebda storja ta' dinja ġiviri, maħat. Manna ħafna. Alright, ma mux bistu. Inti, Gerald, fil-description tijak fuq Facebook għandek. COVID-19 reporter. Commentator. Freelance journalist. Content writer. Insejt iż-żid Purċinell u comedian. Insejt iż-żid għom dawk. Għax mish updated ta' da' Kem ta'mel affarijiet, x'ta'mel għamma in real life? What's your way? Are you a journalist? Eżin taħdem ma xi ilek hekk żmien, it's your profession? Ma minn qed taħdem bħalissa. Tista' tgħidilna jew le? Bħalissa freelance, Freelance, ma rajtek tibċebu għet għax l-spooner li bajqot ifittek. Molti sħeril, bħalissa ma fuq sports. Sports ostja. Tidher vera sportiv inti Gerald. Inti d-derek. Min sportif, imma X'tagħmel il-long jump inti. Għaxħanna ma tantx. Sports reporter. Sports reporter? Ili 20 sena. Stjat mur tara l-lopu għek, ġifiri, tal-MFA u għek għet nasumi. Ekka, mux ekk.
Sija bomba, jien dejjem xtaqt nkun xi ħaġa. Jien darba kelli actually website tal-sports, Falla mal-ewwel, imma. Mhux ovvja, ma jafjax kienet. Ejja, ma x'ġviex kienet. Kienet il-website, x'kien jisem? Footballaccess.com. Tajjeb, taħseb li tali inti tmur toqgħod tara ħafna sports. Tmur speċjalment tara l-futbol. Futbol iktar ta' water polo. Hemm ħaxi. Sejna. Ġejja ġera. Issa hemm jew m'hemm xejn id-dejja. Qed jilab sejf, Qed jilab sejf. Ħadd ma ħajġi. Mhux ħajrispondi. Għaxa ħat li qabduħ jgħak. Għas il-Bogdanovic, ma ħajġi u ħajjajt jivax xejt, jena, wara li qabduħ il-gazzetti u dafaw whatever, forget it, jemmen ma jgħajt li. Inti nisim għalik tal-li għafuk fuq il-post li kont għamel waqt il-Covid. Demmek bajt it-timbrat, inti Gerald, infatti kull minnet, Gerald fan, tal-Covid, tiqpa dejjem tal-Covid. Ejt il-verita ġieli, gidib tuħriċ numru eżagġerat biex iġib. Kien hemm xi drabi li ħadd xi żball, imma mhux. Meta ġieli kien hemm elfu xi ħaġa ma ħadd żball. Ma kif iżżaw kont tkun taf in-news, inti u Terry ta' Borm laħaq. Kont tkun Terry biex tikkopja minn fuq. Kienet tikkopja minn fuq. Copy u paste il-post. Alright, okay, Jimmy. Għada ġifieri. Għada l-istess. Għada copy u paste. Imma kif kont tkun taf in-news qabel kulħadd tiġi? Ġurnalisti kollu s-sorsi, ju. Ikollok inside info. Kellek xi tabib li ba hekk joqgħod joħroġ l-news u hekk jiġifieri. Bil-fors, ikun hemm xi ħadd minn taż-dritt. Ma xiex fiha b'daqsi. Le, hekk. Xej. Sintendi tabib nazzjonalist kien. Sajdlek x'kien, kollox kien. Imma kelli ħafna sorsi tajbin jagħmlu l-riċerka, kelli ħafna affarijiet. U dan bħala ġurnalist it's part of what you need, nassumi. Għandek bżonn dak is-sors. Llum jiena llum il-page tiegħi alright COVID-19 għax ħallos ma stax nibdel il-Madonna. Kif ma tiġ bidel l-isem? Ma taħallini il-Facebook. Ver. Għanna l-ewel bieċa xogħol tal-marketing agency. Għanna nbidlu Louis. Le, dak hemm titapplika u japprovaw jilek wara xi ġimgħa. Le, ma nistax. Kull darba nipprova. Għax kull darba dejjem jibgħatu li biddel ismek, ma dekx COVID xi dwejja. Imma sal-lum ġifi. Il-ħin kollu min jibatlek accident, ġifieri kollox nkun naf qabel kulħadd. Per eżempju da ma kenniex dak l-accident ta' ħalfar dil-ġimgħa. Ejja, ta' fejjel. Dakka konti li naf bih, ġifieri jien ħafna qabel ma ħarġu. Ikollok. Qabel ma sar, reputation. Qabel ma ħabar. Qabel ma sar, qabel ma ħarġ fil-medja. Eżatt, kellek int qabel kulħadd. Jiena nipprova l-baby, u l-lum xejn tal-mara qgħid li naqgħa meta ħajkolli baby. Għax jgħid nipprova vera. Bejt il-verita ġili għadċemplit lek xarmejn u għalat lek oxkeman. Relazzjoni tajba ħafna ma xarmejn għandi. Relazzjoni tajba kienet gidbek toħroċ numri buħra allura. Kien inti toħroċ elfi toħroċ lieta. Mxanki tal-laħam tawdex. X'tal-laħam tawdex ġifieri? Di jgħidilna naqra di tal-laħam tawdex kien qattaw li ma tax tista' nitkellem għax għandi kawża. Biss ta' x'kawża. Le, mela titkellem ma nidħlux f'kessel brader. Ta' fuq sameriti jidna l-kawza. Dakka niftakar li kien hemm ħessil ta' għawdex u kien hemm jisu xi rumor spread li dana kienet jwaddab il-klip jota. Il-klip, le? Kienet jaqbad il-klip u jagħmel it-salzet. Eżatt, jagħmel it-salzet mill-annimali kienet jgħid. Ma jagħmel it-truxet. Jien ma semmejtx ismijiet, imma insomma, mbagħad kien ħareġ sem partikolari u musa fiċni għall-libel. Lost jax ħesil. Imma fittixna xi ħadd għamlulna l-libel. Aħna mejtin għall-libel, taf kemm imorru tajjeb fir-rating xi ħadd jagħmlilna libel jaħasra fuq iċ-ċajt li nagħmlu. Dan ixtiequ aħna. Għamlilna xi ħaġa, sibilna xi ħaġa ġera divvintalna libel inti. Minu l-aktar persuna pittma li jfittex il-libel li nkollu taf xi ħaġa ħanaqbdu qabda miegħu imbelħulu familjali. Aħna biex Jason għazzafar. U biex ma milniex libel Gordon Barxe. Għadna ma nafux, Tejx kemmilna niprovaw, ustja. Għadha friska. Għadha friska. Jidejlek li tantem libel li ġejjin minn għandu dak li għadu tiktibhom l-avukat, ġifieri noqogħdu attenti, ġifieri. Inti pro-vaccine jew kontra, ġera, aħna. Kif kont dak iż-żmien? Le, pro-vaccine.
You were pro-vaccine. Pro-vaccine għaxina minix ma nifimx, imma jekk it-tobba jajdulek li hija tajba. Nisma minnhom jien. 100% tafdom fil-Panadols, tafdom f'kollox, tafdom fil-vaccine ukoll, jien hekk nefar. Fint l-injections ma tibżax minnhom. Ma ħadtomx kollha imma. 3 ħafna. Aħna kieku vera favur li kieku tieħu injection fejra għaduk. Imqart 80 sena. Lili? Għaduk 80 sena. Jipreservawk. Jamluk ġol formal da. Ma xamilt lek. Xamilt il-kom. Ma melċej. Xej u qatt. Xej, inti qatt ma miltinna xej. This is pure comedy. Mux bitċajt il-comments fuq il-page. Jalla jitfok taħt karozza, ta' ġifiri. Bis-serjeta kollha, ġifiri, no joke. Somma kien hemm xi ħadd fuq il-podcast tiegħu. Semmejtuh. La jaħxi li l-ommi ġifiri. Jaħxilek l-ommu. Imma biex. Ma nasibx li kien satira, sorry ta'. Le, ma forsi taħt karozza mhux biex biddillu żejtu. Ma dak xi kors tal-mekkaniku. Ma nafux bih. Fil-karozzi ħijina, total zero. Ostja vera. Issa, ħan nidħlu da xej għal-serjeta. Di l-esta, di żgur preparajt għalija. Żgur preparajt. Ups. Dawk il-flus. Tal-5 euro. Dak kont id-dikjarom inti. Għaw xaħt tattaxxaw. Ma għat tattaxxaw. Aħna ma tanċerawna nis. U kem taħseb li lajt flus, sorry ta' kellek kien hemm min ġifieri ġi tipo u subscribe jagħmilek u għamel. Kellu visibilju men jiena. Kif spiċċaw u l-Revolut mbagħad. Il-Revolut għax ħasbu qed nagħmel money laundering. U ma tantx għamilt flus Mux għamilt il-flus. Hi, Gerald! Il-kwantità. Eżatt, l-ammont ta' transactions. Ħasbu prostituto. Jabel 5 euro blowjobs. Ka 5 euro per user jew per request, tipo, kif edin 5 euro? Xiex kif edin? Per user per month kif per user per month, il-5 euro? Jo 5 euro lifetime. Le, kienet, għal-bidu kienet ekku, minn rejt. Ma mbatt kont minn jirrit jgħamil renew, li ġifiri setaw. Esu l-IPTV da. U ma kienx jgħamil għadhom għaddejn bija sal-lum. Il-lum ma naqla xej 5 euro. Eżatt, 100%. Reklami biss il-lum. Jkollu da Kollu ħaqqassema. Jek titna reklama xolkom il-show. Vera? Xej, għanna maħna taħna bil-barters naħdmu. Għanna intervista. Namlu barter. Actually, mux intervista d-darba, konferenza għanna. Għanna konferenza ma xaħat li jafek sew. Għax aħna morna u inti jett li Charmaine qatt ma għalet xej kontrik u għandkom relazzjoni tajba. U aħna naħseb li mandekx il-barometer kordajiet. Jena mill-li nafu. Għamilna riċerka u sibna naqa footage li ma ħareċ fil-publiku ġifiri ħareċ wara l-kwinti, li xaktarx inti ma rajtux, fir imbasta kellek dawk l-ostjanis minn ġowa u għek. Ma daw l-interviews ta' Charmaine tlifkom u għalik Gerald, Charmaine, t-indirizza partikolarment. Ix waħda din naħseb insejt il-mobile warajja, issa s-senamil biex nirrilassa minn ma nkun nista naqra l-paġna tal-mejtin. Sorry, int, aħna sindumu għawn u ġilimitilkom xħab xi virus feroċi għaw ġew nkella dabbar rasi, fuq li ma mardaħ nitkellmu l-lum. Fuq Gerald Fenek. Il-Madonna, ġifri għandi xerba set nitkellem fuq dak il-vażu l-liba. Liba xerba sjat id-doluri ma naħsibtek ġejt fuq il-podcast ta' John Mallija, jew. Kosu, kif għat ma stidnu ġon lil-Gerald tajta? Tajta xibza li jizbaħ minnu? Min jaf xurata bassim xarab ikun hemm fl-istudio. Għaxitni li huma toqba ta' sor. Ejja, għaj sal-m***na xħan armani dej bid-doluri. Spow! Ejja, ferda dak zop wendi ostja u mokko għaw. Għawċi! Edilonera! Madonna! Madonna x'missħija ħajġibuni fuq is-CNN nitkellemek fuq Gerald. Gerald jekk qed tismani tagħtix każ dak li għadni kifat. Mu veru xejn. Kieku kont naf li tiffilmjanu l ħaġa li kont nagħmlu batek tieħdu fox il-gas li bela tommok meta welditek. Xejt li ħajti Gerald li ma tixraqx waħda b'dak il-Bitcoin li għandek waqt li tkun qed toddom. Għalfejn qed toddom Gerald biex tara ta' sebajni kollok biżejjed biex tidħol kazarkati fox l-ewwel qaħba li marditek. Nabodok Gerald.
Nobodok iktar mill-Wirdin jobbot il-Bajgon. Nobodok iktar mill-Karola Kolina jobbot il-Joseph. Nobodok iktar mill-nazzjonalisti jobbodu l-Karola Kolina. Laqwa li kien jgħid il-numri qabli għaqqa. Ġaddiblet timċappas ta' mara xieħa, anka r-raġel kien se jitlaqni ħabba fih. Għax li fin semmiħ id-daru noffendih bleruq ta' familtu ma konx namel. Darba ġi fuq ir-raġel u għalli qalbi Dr. Gawċi, ma tistax tibqa' semmi jisem dak il-modella u ġew. Xonqos issa, jindenlu kalendarju tiegħu Arwin fil-ċina? U għandu raġun żewġi jgħidu għalih, xempju tal-bellezza maskili bħal dak. Kont se torri xi ħaġa ġej. Le, xej, imma xi ħaġa. Xaġa parti, ok, sibta krejt xaġa. X'kienet imma importanti. Kejt komment jekk fil-kasur jonna, naqraw issa. Le, kont qed ngħid qiegħed il-qrendi bħalissa u tfajt bigwa, no? So, għamilt proset. Proset, naqra klamar. Inti darba Gerald, apparently. Vera. Kont kritikajtkom, mela. Għan nibdew minn tiegħi żomm. Tal-Magic. Xar fuq hekk Inti darba ktibt. Limi tal-Magic. Tal-Magic meta kont dħalt naħdem mal-PBS jiena ġejdi. B'daqshekk. Le, mhux b'daqshekk għax wara ktibt komment u qed basta dak il-biki kollu. Mhux għalik kont qed ngħid għal-Martina. Għal-Martina, Martina bdiet tikpi. X'tikpi askedna kelma. Għamlu billboard, find a job u dawejja. Mhux bil-forsi. U inta allura da xej komedi, da xej ċajtu, basta dak il-biki. Jom għadhom tomiltu għabbi kbira. Teatri, Tgħidu l-ġara jafsu l-gas ta' posta. ħaġa li mhux minnu? Ma kellek xejn, ma attakkajtek, sorry. Xejn, jew ma tgħid ħafna put on public payroll PBS. Ma lajtlix bil-5 euro. Inti lek tipprova ġib ġob mal-gvern. Għalla tistenna sakemm titilgħu il-nazzjonalisti biex tiegħu. Ma nitlabda ġob mal-gvern. Nil-gvern tiegħi u nagħmel ir-rita. Jiena nħallas xi 900 euro taxxa fil-xahar. Nofshom joħodhom daw l-asħabu. Tara, naqbel miegħek Ġeradin u daqshekk. Mexxi fl-jmiss issa. Xed xkienet tal-kok li għed kontrina? Li bdew minnaw, ġe, le, mux ħatara xej, ġe tħares li television, għax daw impost ħanamlu, għax ovvjament għanna producer kbira, għanna per eccellenza, u nesijom. Inti kont ktibt li tellajt li ħaj kanċella unna minħabba dak ir-ril li kenna. Tal-kok. U inti ktibt. Li-liba, ma nkem ħraqt nostja dakinhar. Ġara. Ma fimtkom, xu? Le, ma fimt, għax ma rajċ il-video. Inti jek li aħna ridna natu l-kok li tfal. Jien meċċek, le. Suggested that... Podcast suggesting to give coke to children at school. Act fajta full on. Fucking fajta. Biex nkunu ċari, aħna edna mux natu l-kok it-tfal, edna l-inwadbuhom ġol-kuli. Le, forsi għadġilt ftiti. Ejja, raġel, aħna fejnu tijaw, għadġilt, aħna għajnamlu għacċara kristall. Taf min jiġi għadġel, it-tfal kiku kallom jihdu l-kok. Mux ħagġa kontu għattu, ma. Skużawni Mux ħagġa kontu għattu. Ħantellaw għamalaj. ċaċi tal-autizm xkif. Shocking statements made on popular comedy podcast, a suggestion to put cocaine in water and give it to children with ADHD. Supposed to be satire. Supposed to be satire, għattu. Supposed to be satire says a lot. U inti ma tafxu li daqxej dana biex t-xokjaw. Tizzidana sita fassuna għal-gas. Ma le, ma tal-li għal li għagġelna dika rajt, dika naqbel jena. Ġili għagġiltum. Ġili kelli nisiġemplu li joffenduni, jek ma t-neħħiċ minnem dan il-post għanfiċċek. Vera, Mela. U għat wasal, ovvijament. ħane batlek il-polizija. Panikjaw nis. Paniku. Ikollok 100% minnom. Min 1 saten, kem ġejt bullet l-iskola? Interessanti di domanda. 7-8. Prost! Dajjeb! U minn nies, u nishtiq najdaw, ta' Umbad, daw. ħanajt ħaġa, daw jamlu reunions, u jistednuni, ta' għal-bulljawni, u jamlu reunions, u jistednuni. Mela, xtaw ekka, xumbat meta fi żmien il-bullying, kulħadd jammela ta' jek. Mbagħad wara
I was a kid. It's fine because I was young, it's fine to be an asshole. Moħħirieħ konna. Tal-qegħdin fuq is-suġġett tal-bullying, kan tellawlek naqra hate comments illi sibna aħna. Foxx il-gideb li tikdeb jak id-dib, jalla jaqbdek il-covid fil-bili. Dak fake, imma. Taħseb? Illi bal-piġa ħajaqa. Taħseb li fake daw inti. Għana raw li bis. Għana li xtaħseb, da jiġi bullying kiku? Jiġi cyberbullying dak it-tip? Chris Fern, 317 illum, ma tajċ li ba kollok. 2458, ostja. Għandu ħafna followers, Chris. Da Chris kbiru, Chris. Ek jiġi bullying jew le imma? Skont tal-minet jajtu. Għamina, għalik, dawnu ma kollok. Dana tħanna fil-wall tijak, u sibni lek daw il-comments. Tak ċertu xismu tijak. Issa, li jmiss. Nxie ma jistax ikun, mux vera. Nirralla jihdok 40k plus demme. Lumi. Ma tkonx 40k plus. Maddini, għaxet indirizza bħala maddini. Eżat, aħna maħna xej, ta' maħna xej, aħna vera la bib zobra minn kollox. Aħna ħanibqaw eminem, ħanibqaw nidnejdu l-luxan. 15k, sa vera saret, ekk apparently, jow. Maddix idea. Ejja, minn dak xidea. Lejbis, kem nixtieq poġġi fuq wiċċek. Għaddejja, għaxan għajli. Nigantilek, memħat li id-dajja jek jona skot poġġi fuq wiċċu. It's good. Għalek 350k. Mux għalekku, li miss. ħaddik il-qabba li Ma miltulux bofri fil-break. U dak kienem xawa likes. Għamilu viewer replies. U għalla. Dawat, kollok tiblerja kollok. Siddu l-baxol daw. Ja, għallik mill-mobile, ġeħed kallorik trattiħu rostja. U rena, għadulu l-mobile. Komment ieħor. Nara koll-edition dal-waqt. Ajba, irraġġani. Isma' xie birra jħoru. Eja, ġibulu birra, Gerard. Nara għaw bilu bl-emojis. Jirraġġani. Iwa, daka jirranġak zgur. Li bis. Kej komment ieħor. Kienu neddaħulek, Gerard. U le tera ħabu batijaj ta' ejja, toħdu xtajdu kontri, ejja. Dik ma tafx tikteb ta' Ma tafx tikteb le, ġera, ċizzop pettejt, vera? Mela. Oġbitek il-birra, oġbitek. Tajba. Tal-ostel istretta, vera. Dik, jek treddaħulek b'xi tip ta' moti kollok Botox poisoning. Xaħġa ħajkollok zgur. Li miss minnem. Claudette Buttigieg, expert. Kendi xiert poġġi fuq wiċċi. Ma jen le, ta' Di biex nazjonalista issa. Ma X'in problema? Il-lostja xinti ċil-lostja ġera. Indijani. Vera ċil. dak kem xtrajtu dak il-followers kolla. Ħafna, expensive jiġu. Ħanek nirraġunaw. Li miss. Ħajġi. Issa għodi attakkaw li. U le tannejku. No comment. Guys, mela. Nesom naqra, għax intom ma tafux hemm barra ħanibdew. Kif jaraw dak? Missek tisti, xaru kaza. Eżatt, ħanibdew. Xaru kaza. Bjorn
Mawx legend ikbar minnu, iċ-ċajt li jieħoda ċajta minn. 100%. Mela, ħanajdilkom xi ħaġa li intom ma tafux. Bjorn, konna ħanistednuh. Issa, peress li l-kondizzjoni, u aċċetta, peress li l-kondizzjoni li għandu ovvjament dejjem sejra ħażin, dejjem sejra l-lar, ma stajniex, għax aħna ma ngħidulhomx il-guest, inti ma konx tafx ħanamlu lek hawn l-ebda mistoqsija ma batnilek xejn, inti ġejta u hekk. Aħna ovvjament for the entertainment value ma nistgħux noqogħdu ngħidulu u joqgħod jippreparanna r-risposti, għax dan ovvjament illum il-ġurnata għandu computer u qed jitkellem bih. So ma nistgħux nagħmlu unfortunately, logistically hija impossibbli, imma Spoon, take note. F'dil biċċa tellhalhom id-donation number men, Agreed. Tellhalhom id-donation number għax aħna jażbuna li aħna xi nis Kai boys. Zibbel. Anzi, aħna nejnu meta nistaw u ejnu intom ukoll fejn tistgħu, guys. Ma xorta zibbel tipo. Ejja, xorta zibbel ħanilpa. 100%. Ma dak li bakollok għalliju, Ejwa. Fern demel fern ukoll. Biex għallek hekk. Mistoqsija fuq fon kulħadd. Gerald Fenech, kemm ir-rejp janisa? Jaqbad il-birra kull darba. Ġobni, il-mossa li għamel ġobni kemm jirħanġana għaj. U l-estennejta di, Xie stennejt li ħanna sasu kemm ir-rejp janisa? Xie stennejt ġalat għal-prima għal-fari daj. Ġej preparaw għastja. Di vera, di section vera zejda. Dejjem saqsu mistoqsijiet. Vera zejda fuq nis. Vera mandu xaqs għam xej. Għataħsib naħan ir-rispondi. Le, għansi. Ma ridekx t-rispondina li għadi. Le, nitlob la li ma tajt xej iżjed wara. Spoon, di l-ewel darba li actually kif għamiltek. Zoom, perfetta ħarġet. Proset, tajba kienet, vera. Eridli, ejja, kompli. Inti tgħid Kif jgħid f'dal-programm, qed tipprova nagħmilha biex terġa' toħroġ kompli. Inti tajt li inti content creator jiġifieri. You're a content creator. Tista' tispjega li hawn x'iżob qed tagħmel Gerald jiġifieri issa. Għax dina jiena vera nixtieq nkun naf. Ara. Diki. Ta' TikTok. Eżatt, għaw tak xi stroke inti tellaw xi ħaġa. Le, mhux bil-dan, għaw bil-ritrattu. Da TikTok mhux grinder Da TikTok mhux grinder. U issa dal-axħar bidna TikTok ta' dal-axħar dej TikTok? Di oħra di. Xit leġġimat. Imma tajba tak, zomma, keep it going. Le, mor tajjeb sissa. Tajjeb issa? Xittella aktar ritrattijek? Sissa kull ritratt li għatrajtek it-tella kolla karbo, inti għawtu zar istess wieċu tneħħi l-background u tbiddel il-background. Għax you have a really set photo face. It's dejjem l-istess. Resting bitch face. Differenti? Ritratti? Ritratti jifa, nasu. Ritratti kunu differenti, ma l-wiċ l-istess. Resting bitch face. Resting bitch face? Per eccellenza, Beppe Fenekadami għandu minnu dak. Demi. Demi rabjat, pastija. Għanna iħor ritratt. Le, mux da, actually. Di ma tajba di xorta di. Xorta. Le, iwa, di mara. Kompli, għandek itar minnom daw? Da, ġast t-talik. Pero innutaw fil-background check. Dejjem il-BMW. Ostja. L-ispura. Iċċavetta għat jamlu kantuniera għat iġiti d-ostja. Kombinazzjoni. Kombinazzjoni. Għala l-ispura kien ħarit les darba, isma. Dara ħadu kol. Honda Civic. Dak fiż minn il-Covid naħseb. Xiex da? Rizak? BMW? ċiżżob kontet tamer barra. Fiż minn il-Covid. Vera. Kont tista' toħroġ. Ejja, le, aħna kellna curfew, kien hemm żmien kif kellna curfew, le? Konna rridu nidħlu fid-disa għandekun ta' billej xaġek kienet. Kien hemm xi curfew, le? Mhux curfew ta'. Kien jidher li jekk kienet imma anyways. Żgur ma stajx tobżoq fuq in-nies, dik żgur. Eżatt, le, dik kienet waħda. Wara daħlet dik, fl-ewwel biċċa biex jispredjaw jitallgħu l-immunità ħallina. Kien ħallina nagħmluha.
Għandek xi lucky lady ġel dejt il-verità hija. Zom! By lucky lady, qed ngħidu apparti nisa kollha li qatt maltaqgħu miegħek sewwa. Nagħmluha ċara. Lucky lady x'jiġifieri? Lucky lady, Lucky lady, lucky ju. Xiex, mux waħda ġi taqralek ix-xorti. Eżatt. Waħda li ħatiġi taqliblek għajnejk. Eżatt. Xej. Lucky lady. M'għandix għalfejn tgħidilna manager il-dostja biex taqla risposta minn għandek ħelu għal Madonna. Iva jew li qed infittxu. Mela m'għandix. Lucky lady. Ma fiha xi ħażin għax don biex tirrispondi, nos. Anzi, di supposta tifraħ aktar b'daw minn biżżob ta' xwifa ta' BMW fuq il-kafe. Għax mhux waħda aktar minn waħda. Kemet najdu? Bejwet wieħed. Issa kompli għaffiġa għans li għaddej fija. Sissa. 3-4? Jafu b'xulxin? Nemlu jien. Edha consensual? L-lum il-riki? Zim, 100%. Imma zgom ħanaraw. Consensual edha zin jiltaqaw ma' xulxin daw it-li tafsalt? Le. Xikultant ma' individuals. Inti mux satira għattu, jina t-nejdilkom il-satira. Għaxin kont sassi, kemm minnom huma actually mejtin? Le kolla ħajji. Kolla jafu xinu ma jablu. U Insomma. lebda waħda minnom huma ġinari. Insomma. Ti preferi, xejdinna x preferi n-tib tijek? Xinu tib ta' mara? Fajs tijek? Fajsti ġelli daħħamalla. Jew waħda dek pulita. Tipo bil-suit. Tiġi toqgħod tagħmel. Ħanej ħaġa. Inti jekk inti pro-vaccine, dal-effett li qed jiderissa fuq il-kamera huwa tal-vaccine. Ħataħx il-vaccine. Inti għandek ma nafx kemm il-sena u naħseb taf x'inhu t-tip tiegħek għal xi qed taħsibha bro ostja. Għalhekk allura ostja. Għadek ma volvejx it-tip ta' mara. Jena, per esempio, tiegħi toġobni mara li għandha ox. Għax bħalissa ssib. Palissa toqgħod attent għax kollok ċertu surprise. Ma xed tistaqsi eżatt, il-kwalitajiet. Il-kwalitajiet. Anything, go ahead, reveal yourself. Ejdilna, what is your type? Skinny, tall, short, antipatka, xopp il-ġlied. Jien per eżempju naf min moħħu biex isib toxic relationships, man. Jekk hemm mara tajba, ma jridix. Kenna l-ġejt melux li qalet li trid il-problemi. Problemi, tridhom jiridu kriminali. Għandawar għadej, ma jħsir il-flus kriminali. Preferibilment highly strung u bjondi. Preferibilment highly strung u bjondi. Jien anki, jien għandi Ingliż. Strung, highly strung. Għanċekjalkom, ma xassi, għanaf. Highly strung. Highly strung nasab jien għandu xassikkat. Iwa. Very, very nervous and easily upset. Aw, qalbi, marriċ! Tajba! Easily upset, no bodo. Easily upset għala. Imma inti, imma bħalissa, alright, ikollok forsi toħroġ ma' xid, imma single, minn tixi jgħat officially ma' xad. Single. Mela tal-li inti raġel single, aħna għantuk naqa tips biex tibqa' avventurus waqt li qed iġġeri. Biex tibqa' avventurus waqt qed iġġeri. Aħna. Għax dejjem l-istess ħażin. Aħna mlu ċara. Jena ġejdin miż-żewġin. Ġifiri, aħna pratikament għedin fl-istess il-matijak sowa, aħna biex nidunej kan possibli, ġifiri, aħna nidu nżommu ruħna għadġornati jukollu għat-TV, mela, eżad, għek tuk idejat. U tejdin lek inti x'lest, tasal tamela jew le. Jew tipprova. Jina lest namel ħafna minnhom daw. For the sake of experiment. Di darba smajta, eżin smajta, kelli ħabib tiegħi li jagħmilha di. Taqbad bot Pringles tal-anjen importanti tal-anjen. Anjen u cheese and onion. Cheese and onion, dik il-ħadra. Aħba kem jirrispondi malaj fuq li kell Ġesu Kristu. Timlija l-anċimmit u tinfextax xifija. Umbat il-anċimmit tista' tużaħ dib. Ta' dib naħfirilek, okej ġar? Mandek jek trit, il-lanċ-il-mit kollu li baw u dik fluid tista' ma tiklux jek trit, sawa? Imma, lesta mela xi darba? Enet niklu ġifieri. Le, ma dik xalfi. Ġast taħx il-bot Pringles kollu lanċ-il-mit. Eżatt.
Jina tip ta' masturbazzjoni li jagħmlu għadi. Biex għalfej. M'għandekx għalfej, jina naħseb tħol jekk kieku kellna mela tinħass differenti. Speċjalment jekk tixi lanċ il-mit ta' ċip. Għaxak ikollu ħafna żejt u ħafna hekk. Tax-xaħam. Ikun iktar Tax-xaħam, Made in China. Made in China, jkun dakka Made in China ġifieri jkun hemm ukoll timmaġina t-tfal jaħdmu ħadmu. Kemm bint li bar. Mela. Ġifieri ma tagħmilx inti ma taħxix b'bot Pringles bil-lunch il-meat kieku kellek. Di forsi tagħmilha mela twadda b'del kaġam tat-tuffiħ ma' wid gormi u ġib igwana biex jilaqulek. Għadod ġerriħ, għadod jilaqulek igwana, wid gormi. Wid gormi fej. Wid gormi bej il-bajt u tobba ta' sormok. Emmek jiġi. Twadda bġam tat-tuffiħ. Jina bil-kelb nagħmilha. Imma bil-peanut butter, smooth, għax crunchy dejqu. Le laqqas di, ta' Isma' di ġerri, isma' di tajba. Talaq zobbok ġolbieba tal-freezer u ġerrieħ bl-ingwanti tal-for. Kemm iżejda! Kif iġrihom? Ta' konna jenin, meta Jena ma mpejjibx, men. Idea ta' kom daw ġifiri. Le ġifiri, production meeting tal-bliħu. Ma tagħmilx laqqas dik. Le laqqas. Di tagħmilha żgur imma. Tilbes ta' James Bond u ġerriħ għalik innifsek inti u tħares fil-mera. Wejja, Le, maġbux. Bela, tiddefa bil-qeda fuq il-toilet bil-kontra u ġerriħ inti u tiflaxxja. Il-leba kemm aħna ħżina. Jina naħseb għandhom jarrest. Qed tieħu pjaċir, Gerald. Le, mhux qed niddejja. Kemmu gig. Għanna, jina nejdlek li jina erba timona ma jarrestawniex għaxet namlu daċċajt. Qed tistidnu għada. Jarrestawna biex jitellawna Mount Carmel, menna ġanna ġaħġa fucking għazina, bil-fors. Ġili għalkom ekk imma posta Mount Carmel. Postna ma, ullalla, ftit. Jien not neddidhom, issa jekk tajdu li oħra niblokkjakom. Le, aħna nodu pjaċir imma bil-hejt. Eżatt, aħna l-haters. We welcome it. Eżatt, riklami. Di tagħmilha iġġerriħ. Inti ju toqros il-bajt mal-komodina, inti ju tgħid is-salver reġina. Ma nitlobx. Ma titlobx? Ateist? Issa nsaqsu. L-aħħar waħda hija. Tobżoq ġo wiċċ uffiċjal ta' Transport Malta biex jitfawk ġo lock-up ħalli jġerriwlek kriminal. Dieti għatajba. Se nagħmilha għax neħel il-ħabs. Ma le, lokka. Bil-liġi ġdida. X'liġi ġdida? Skur mela. X'liġi ġdida? Ma tistax tassalta uffiċjal pubbliku issa. Mhux dejjem hekk kienet. Le, ma tistax fuq bejlu. Issa ma tista' ma toħroġ fuq bejxiex. Issa sentenza effettiva. Astja? Għada ma ddiċ liġi mak qiegħda. Oh, it's only fair enough. Jena naħseb kulħadd. Fuq dak il-kastal ħamrun ċara. Ħallurek xi ġifieri, il-podcast tagħna meta taraħ kollu. Meta noħolġu xort aħna nifqu fejn ngħidu obżoq f'wiċċilda aresset ngħidlek fair enough li jeħel ħabs bniedem. Frightfully fucking so nirraġunaw. Imma jena naħseb dik missa tkun mhux ma posta tħalli barra dik biex in-nies jaraw dik l-oħra. Mhux ovvja aħna rridu views. Aħna views irridu. Imma di l-ħaġa li mhux ġast uffiċjal. Jien naħseb it's not right to spit in anyone's face. Għandna nagħmlu ċara mhux uffiċjali jew le. To be fair, assaulting a public official. Assaulting a public. Imma dik iġi assault. Tobżoq xi ħadd jew le. Tobżoq fuq xi ħadd assaulting. Assault iġi lej. Tew vera Gerald jew. Lubrication, mux assault. Lubricating. Ġej minn background religjus ħafna fil-familja, ma jien ma nemmem xejn. Ma temmem xejn jew ma temmemx fil-reliġjon? Ma nemmix fil-reliġjonijiet, le. Lebda wieħed Le, xejn kollha. Buddhist fis-sigriet jew Le. Temmen li hemm xi tip ta' divinità assoluta kbira jew. Inti mhux wieħed minn dawk il-fucking ignoranti 50% li ma jemminx fil-evoluzzjoni jew. Jew x'qalu. Ma nafx hekk ma Ngħidlek ateist. Fi temmen fl-evoluzzjoni. Ovvja. Jien nafa xaw minn dal-aħħar kollox. Mela mhux 50%.
Percent xi 70 għandu. 70? Xi 70, le? More than half. Ma jemnux l-evoluzzjoni. Ma jemnux l-evoluzzjoni. Malta, men, Malta. ħagġi tal-lavin milux taġ. Mux taġġejt l-Labor, ostja. Dinu ħorġu, jilu bħal maħriġna ta' ġejn. Agreed. Noħġu. Naraw kem ħajkun hemm pampaluni issa. Tal-lek, jaqlawni. Ħatta li fl-iskos nizas. This is a fucking comedy podcast. Wadda baspoon, sibta? Ara, only half of Maltese believe in evolution. Bada, heavy you. Just 4 EU member states registered rate slower than Malta. Hemm 4 biss inqas minna. Xaktarx dawk l-4 mar San Marino fej jiexu żwiemel biss. Xaktarx affarietek ġifiri. Greċja forsi. Il-Greċja avvanzati dak li bnew kollox. L-Grigi, mathematics u għalla science u zobbi għalla ħares ma jamlu xumma fl-evoluzzjoni. Iku ħazin għaġeb. Ekkejdlu l-Grigi għandu l-mara Griega da. Xeba jisma' d-disit ortodossi u zbala. Kirje lejson. Mandiġ li għamen. Ma vera, kirje lejson ħaġa kbira fil-xismu. Ġiri ġerejtu għal Charmaine Gauci ġeralt. Le. Mux bħal l-ostja. Għanġitrab il-birra dejjem. Ġibulu pintora. Ma king Ma fadax vera għazboktijiet. Xej. Trobtilkom kolla, zbira. Għġobni, le. Ġawana għamejda, babala. X'għandha l-mejda? Barazz. Tal-istretta. Sorry. Le, ma daħal sponsor, u da. Nitfawom naqas. Sparpaljati. Sponsor bħal da. Ġel dandu t-nej, ostja mandra minna l-lum. Daħan nibda nixrab ħanajli. Mela, għax aħna smajna. Tajt jgħamil l-sponsor jew. Stretta? Ejwa, taf kemmu raġel tal-ostja. Konet juħsib inna il-bar emmek fil-live show ek. Aħna smajna li kellek xtaqsam ma' Charmaine. Kellem naqa friction bejnietkom. Naqa sexual tension. Fatti anki jikella xetaj dwara biex. Aj maħi, għana raw xinni. Tisma li ħor tkellimni fuq is-seks ma lejna l-ġoj jew. Jiena ma riservata ta' Nieħdu f'sormi fil-weekends biss il-pija dikta wara magħluq jekk tidħol trid tgħaddi mill-basement. Issa li qbadnija tant jintajba fis-sodda li nivvintaħ il-ħaxi. Intom ġieli smajtu bil-muntun tal-ward, dan meta b'saħħa ta' muntun tant ifaqqaw li minn wara li nispiċċa b'żewġ wardiet ħomor iktar minn wiċċ Antonella wara programm titma' Sanġo Sodda. Nabbi bloddoċ. Nabbi da' trailer tal-Atrans, vera li kunem minn tanti sabbat li għawix li xazi, ma l-maġġor parti tal-irġil basta ħafna ġimż u xim baċin indurlom dawra durella madduda, id-doluri mux jitħollek ċeroħra povru student, pum, tem. Nammetti, il-bojstejn ħobbom zar. Ġeneralment it-tip ta' student li nfittex ikun mimli tilja risits biktar ċans isir kaktus milli tabib. Insakru fl-uffiċċju tiegħi nfaqqalu seringa Valium u Viagra bħal films fon u mbagħad Helium. Nirkbu jisnet nirkeb lambretta bis-silinder ħeddim tajjar, inxejjer idejja islek nipparkja l-ajruplani u mbagħad xi orgazma nisplodisni virus iċ-Ċina. Min studju li sar dan l-aħħar skoprejna li kull raġel li ma jorgazmax il-martu immedjatament jibda jsofri sintomi ta' kundizzjoni tisejjaħ kornos barritos fejn mingħajr ma jkun irid jobrox kull koxxa tabib li għaddi minnu bil-qrun li tkun tellatlu martu. Darba minnhom naqla żob tant kien kbir li kellhom jiġu tal-emmiti jiġbdu li minn vaġinti. Ma, fakrunix mistija, l-uffiċjal tal-lesa jdawwar it-traffic waqt il dakem jingrana u jirrejżja vrum tal-kwarta mill-5 flaxija. Imma tant kien kbir da żob li ġi tal-lesa jistaqsini kux kellu permess jiġirbih barra għalli dottoressa dak mhux żob, dak Doberman. Modimbo kien jismu, inni ma naħx 4 snin, naħseb issa laqhom l-18. Bravo BJ! Dejjem tajbilos. Naħan nirringrazzjaw naqra l-sponsors li qed jgħinuna. Guys, this show aħna darba is-sala letteralment artu tinda krejna. Ġifieri l-penny klient ta' loġistika u kieku ma kienux daw in-nies Black Box number 1. Alla ħares ma kienux huma Black Box qed jgħinuna f'ħafna affarijiet, speċjalment fis-sound, fis-setup tas-sound u dawn l-affarijiet. Il-backlight li ħajkunu qed jieħdu ħsieb il-lighting tal-post, kif qed nilkom fil-bidu batnilhom ritratta xiridu fuq l-stage. Fucking legends, ġifieri ser jaqduna u ser jagħmlu għomna. Saigon Food Truck,
Megatech u kol dawk huma uħut mill-sponsors tagħna E-Cabs, illi by the way, E-Cabs ser ikunu qegħdin joffru discount għan-nies li jużaw is-servizz tagħhom biex jiġu on the night, biex jiġu Cordin, warehouse, la tiflaq sedna li ħanamlu Warehouse 21. ħanamlu Warehouse 21, so jekk ma tkomx trasport, jew inkella jekk ħadd ixorbu xi drink. Just get E-Cabs u għandkom id-discount B10 issa ntellawa il-promo code ntellawa. Stretta li se jkun qed jħsibna x-xorb u ħajkollhom l-istretta bier hemmhekk on draft tistgħu teħduha fresh from tap. iStage qed jieħdu ħsibna l-seating, l-stage u kollox. Wild West Bar and Grill, Gozo Creations għal printing, Jessica Conti se tkun qed tagħmlilna l-makeup hemmhekk, CAMC Security ovvjament għas-sigurtà, 360 Safety għal Health and Safety Certificates li qed jipprovdunna kollox qed jagħmlulna minn qalbhom, Peak Insurance u kif ukoll Ozo Cleaning li ser jidħsib il-cleaning ta' kull night li ser ikun. Bħal dejjem Matt Photography jieħdu r-ritratti tagħna u Mi Media jagħmel il-videos. Gerald, inti fis-sex. Importanti, kollu nafu. Għax tidher diplomat ta' sex inti. Li mi l-pożizzjoni favorita tiegħek fis-sodda, apparti b'laptop fuq ħoġrok tara l-porn. Għaw il-mobile illum. Ostja, dik l-iktar pożizzjoni. Taf li vera. Tiena taf li naħseb jiena, mhux naħseb il-ammont ta' użu ta' laptops li ġo moħxijin waqt li kienu nies qegħdin iġerruh naqas ħafna. Bil-forza xkulħadd bil-mobile issa astja. Kiżi ħelu hekk. Oh, la jaqalek u hekk anything. Ma fejn x'inhu l-pożizzjoni favorita għandek? Kantuniera fuq wara. Mejda. Mejda, jiena pereżempju jiena minn dud biss, għax jiena ma niflaħna me xejn. Eżatt. Innimtet? Għal xiex imma. Għax vjaġġi. Favorita tas-sex. Mhux fil-futbol ċera l-fejn top tilab. Vera ma nistgħux ikunu ċari iktar minn hekk. Fis-sex. Min wara, min dud, mill-bot, ma nafx. Forsi għandek xwada ġomoħok waħdek imma anything. X'inhi l-favorita tiegħek position? Kieku kellek tażel. Għandek is-Sandra Bullock hawn. Kif ħatwadda bolla ġo sorma? Li mengil ħatiħu? Min wara. Min wara? So hopp il-klip. Isma, ħansa, swinu di, xtib ta' porn joġbok ġeril dinti. U baħber. U baħber, għanna qabirra. Ma jieċi rispondi għamek. Zejta kienet. Xej, instajta mela mid-dar tatlu Skype dil-interview. Stajt zammejta fuq mute. Nek Gerald. Issa. Imma ja, per eżempju, orajt, ok, ma ħana ħdu għamil inglu differenti. Hemm xi porn li ma tarax tipo jien nafta ġiraffi. Ma nafx. X'ma tarax, hemm limit. Ussa. Il-laba. Nostja. Jien naħseb dalla bil-laba. Animal cruelty. Dak li għamana. Naf. Non-consensual sex. Id-doq il-music waqt il-sex tipo Old MacDonald jew xaħġa tagħmel. Rape jew xaħġa. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Waqt il-sex. Immaġina. Il-ostja. Le, jena nasib ġeri labilna bitċa l-lum, għax u jaff li aħna ovvjament edin l-iktar podcast segwit f'Malta. U fatti, u għal ħamur. Ta' ġommalija mux aħjar minn ta' Zobbi f'sormu ġommalija aħjar minn ta' tal-Patreon. Zobbi f'sormu jishtiq. Għalek ġejta, għaw Jishtiq ħada dis-sena ġommalija. Tu bifed, dak għandu xie tminja minnom, Maħna għadna nibdew, xamil. Eżat, prosi. Kitfaħħulom emmek. Kitfaħħul. Għalek nistretta minnu Le, ma. Dalla bil-nidlab ta' n-loba ġejt u għet I will go, ma najt xej u nħu balla views. U so għamilt. Mux għaxan dibżon ta' Yes! Għandu iktar minna followers. Vera għandek, jent xie 60 plus, lejat.
Followers. 53. Għandu iktar. ġimatej oħra. Ġimatej fadallu, le? ċaġek. Birrata li sejrin bija. Spooner. ċaġek. Eżat. Ili ta' 53. Ilek, le, ma lajja, put. Ma tu għansi ta' salċertu għammont diffiċli. Ma mux għalik. Jena li kont minna naqsu Għalikom li intom. Għaw irġiel li waqt il-seks jihdu pjaċir li nisa jdaħlu l-om subajom f-sormu. Taħħa. Vera, mux. Inti tiħu pjaċir id-daħħal subajk f-sormu. Inti tuħu pjaċir id-daħħal subajk f-sorm li l-ġil. La ġennin niegra, ġalet nitħassru. La ġin ħasset juhu pjaċir id-daħħal. Mux ħanuħor, ġu dal-podcast. Dan għat ma daħħal da' s-sek fajtu. Tantet jitħaq, għasset jitħaq. Għax ma jafx jifisser dal-ammont ta' daħ. Mandux id-ħeja kif jitħaq da' s-sek. Tibra toħroċ id-daħ, mux xieġa. Komplet. Iktar. Int vera tħobb taħxi. Għax teħx fuq il-Bitcoin u ma taħdimx, ġifiri ċaġa taħxi zgur. Fit-taxxa taħxi zgur. Teħx fuq il-Bitcoin. Kif taf li t-neċ fuq il-Bitcoin? Xaħna għanna ċertu sorsi, inti taħseb li s-sorsi tijek biss. Ma tanċ għandi Bitcoin imma. Ħafna oħrajn. Eżatt, u l-oħrajn. Dik vera ma jintaxxawx fuqhom. Bitcoin le, ma jintaxxawx. Issu karenzi le jiġi. Baba, li ġit stamel balla liri, jekku ma taħux, ma tħallas taxxa. Ma ki stocks u l-istess, ma mandekx. Tallas taxxa fuq stocks. Għandek raġun, għamil capital gains. Anke fuq kripto? Kripto le, kif it-tella taxxa fuq kripto? Jekk għandek il-wallet mimli sal-alla tijaw, muset. Skont fej għedin. Skont il-wallet għattajt, inti ġifiri. Pana ma ġil, pana ma tajjeb, ma taħelx. U s-sejħanajdlek fej għedin. Xinu? Ligra. Għandu ligra taċċer il-dostilo. Liba, nifskuwa. Le, mandiċ kumpani. G-Grant. Ma ġiri għetnejdu l-kripto u le, għaxu għet jgħitħallas taċċa fuq il-kripto. Ma jġiġ ħasil. Kripto ħasil ta' flus u ħaxiju. Eżat. Mux għalek kif intaħ. Ma legu għalba. Għalek kif intaħu biex kun nistaw Tibdilix ta' Aħna mux il-Blockchain Island. Nistaw ġiri għettejt inti. Nistaw, Il-minti taħseb li. Taf ma semmejt li xinti li waħed mill-pionieri tal-blockchain għaw Malta. Vera, stja. U ktibt Forbes. Vera, inti. Serjeta. Edemma daw l-affarijiet inti tittejdhomna. Tara, basta. Tafu kollox fuq. Le, ma nafux kollox fuq, aħna. Għanna l-affarijiet interessanti. Post, sem. Vera, xini, sebirna di, iktab. Sibri ġaċa tal-Forbes. Iktab Forbes Gerald Lies. Ma nasibx li għadhom hemm massa. Smajtu jabbu temel għadhom. Ma nasibx li għadhom hemm. Ma jek tfittex Gerald Fenech Google tamel Bitcoin jew da ssib artikli. Issa nsibu, issa nfawu minn post fil-kas. Jena dik ma nistax nifhem jena u ma nistax nemmen, għax li jena vera cynical fuq id-dinja. Jena vera naħseb li kulħadd jagħmel kollox għal flus. Dik bissi raġuni ta' kollox u għala timxi d-dinja biex in-nies, whoever it is, be it how high in the chain, dajx jagħmel il-flus. U kripto Alla jbirek mamul għat-tajjeb biex we be transparent. It's a good cause. Ma nemminix. Jena nemmen li jem xaħad deep down et jakxi u jigwadanja jgħamil il-miljoni. Għax legitimately biex tamel dak il-flus. Biljoni, mux miljoni. Biljoni. Legitimately, it's fucking impossible to make that type of money. Forget it, man. Tkun għed iż-zabba b'ximkien. Jena kieħa għala naf xaħat għandu bieċaħanuti bih sandli u kor jakxi biex għala 1000 euro bieċaħ. Fi naħseb wara għandek il-biljoni. Esma anka beta s-siplu bħol stajdu l-ek muxet taħxinna fil-xaħat, mux għan semmi minnu, imma jaffal minn etnejt. Għax illu mandur appozizjoni, allora ma tanx nistan semmiħem, nix namlu ħsara. Tejċeġana jek xfeka. Le, ma nix kan jidlu minnu. Jien għatma. New scoop. Family member of JD. U da, jiena dejjem subajja dritt għatma xejt jiena. Sawa, jiena nejdlu jek s-siplu bħol biex tifranka t-taxxa. Ma tamilix? Daħħaxi, men, mux u koll jek s-siplu bħol id-dur ma liġi, mux xaxi u koll jiġi. Le, ħaxi jiġi, anka li download jaloba minn fuq l-internet minn għal-maħalla salija, mux ħaxi jiġi.
mux subajk dritt allura? Ma dak mux loophole, dak full on illegal, dak copyright infringement mux ovvja, Jekk inti hemm loophole qed iddur magħha, inti mhux qed technically taxxi għax m'hemm xejn illegali għalhekk loophole. Taxxi hu, xorta qed tkun ħaxxej, iva, qed tkun ħaxxej u makak. U ħaxxej x'jagħmel? Ija, ma mhix ħaxxi hu. Loophole ma jistax jiġi fix-xitbija. Ma tistax tiġi fix-xitbija, ma taxxi xorta. Il-betting companies kollha, il-betting companies kollha ta' Malta, pereżempju, li kienu qabel il-legislation, qabel ma ħarġet il-legislation, ta' ma kien jagħmlu xejn ħażin. Apparti full on gambling. Eżatt, u full on money laundering u kollox, imma ma kien hemm xejn li ġie dwarhom. Darba kelli dak iż-żmien. Darba kelli Subaru jien, darba kelli Subaru dawlem 70 l-antiki u parkjajt qudiem massa tal-pulizija fuq reserved malajk hemm nixxi pakket sigaretti. Waħlu licitazzjoni u flok Subaru kitbu dajħazzu frankajta. Jien niġi ħaxxej għax jekk urrit nimxi b'subajja dritt immuru ngħidlu isma' polis. Għandek raġun. Mela ħaxxej mhux loophole dik, xorta ħaxxej isma' polis għamil żball. Għamil żball. Bid-dilil waħda. Ma tagħmilx hu. Tal-li m'hemmx liġi. Taħseb li it is illegal or no? In ġenerali qed ngħidlek. Xiġifieri. X'tara bħala ħax bħala legali inti jekk għax dan m'hemmx liġi u tgħid li dan qed jaħxi jekk loophole jiġi illegali jew le? Le, mhux illegali. Le, illegali mhix ma xorta qed taħxi. Brother għadna l-alla. Ma Jason Azzo apparti per eżempju da ma jiftaħx inkjesta fuq l-ostja kripto, kħob jaqbad ma nis li jaqflu l-flusa. Għalilek ħajamil lex. Da, għatma smajt minn għandu li għaxanka kontra nazjonalisti dra, Le, blokjani li għandek. Lalla vera. Blokjak? Mid-ġeldin ostja u koll. Mux, għatma kallimtu jien. Dak vera jobot il-ħasil tipo tal-affarijiet, Jason. Taħseb meta jkun qed jaħsel il-ħwejjeġ id-dar, joqgħod jinket. Għallem xi ħaġa tinħasel ostja. Ma nistax inwaqqaf il-ħasil. Taħseb jinket jien naħseb vera jew għalih jiena. Baħna għana il-buraq taħluk minn Jason għad sopparti, għax ostja veret nifixjaw għal-fucking libel. Għallunna li jinti tħobb is-siefer. Ija. Għallek Marki għaw. Nsejt minn għalenna. Ma nafx ċat billi tajtna n-numru tijaw. Għabek bil tijak. Tmur window shopping Thailand ek. Għatma mort. Jow Cambodia, tfal, jow xaħġen, ma tmurx da. Għatma mort. L-Europa, l-Amerika mort. Il-Libja. L-Europa fej mort. U kullim kien. Kullim kien ġiġviri. Fej. L-pajzi kollha. Imma xie xissifer biex iġġerreħ ferja codes differenti, Konti sifrafna fuq xogħol. Fuq xogħol, Summit sifrafna fuq affarijiet boring ta' Brussels. Ta' Brussels. Le, missa holidays l-iktar. Wejt, għalli-kelli u għal-bicċi zejja. Għalli-kelli. Jena dik sidna l-unika raġuni tajba biex nsifer. Vera, għalli-kellu. Jena kwitta. Kull minn rada l-podcast ħajemnek. Vera. Vera. Għax kiku palissa kiku kien għaw xismu għaw Snow White għala taqlibiela. Snow White minni? Dik il-rieda. Sleeping Beauty il-rieda. Snow White għadu għaw kol. Snow White u kol għadu għaw. Alla kollu. Alla kollu. Kolla jordu daw. Kolla jordu vera. Għax vera kwid ġerada, se jina stennejt naqqa ta' furrur, jina stennejt ta' ximus. Jina stennejt ta' ximus, jgħabad iġġejjer, ostja, ma... To be fair, big up to fucking Gerald, dax ħareġ ta' King. Tajjeb, He's here joking, very, very nice guy, ġifiri vera, ma għansi, għala ġesi vera, meċċejn kollu bil-birra, imma it's fine. It's fine, tajjeb, podcast tajjeb. Mela għana ta' bajtu bejk, għan qabduk id-dur id-dinja bħala travel blogger, inti di... Għaxin top is-sifer, le? Top is-sifer, right? U bħala test ħantuk xenarios u tlet titlesek tal-blog u inti trid tażel it-title tal-blog ser ikun. Tawa ma ħantuk xenarios u mbagħad ħantuk it-title tal-blog u minn daw it-tlieta inti stajt tiktibhom naqra ħjar. Xej, il-liba men ġifier mela ta' baj mela ta' bajtu bejn. Mhux dik li jmiss daw li jmiss. Inti fimx tittamel? Le, fimx tittamel xiridu nagħmlu. Mela, ħanibatuk Pariġi. Right? Iżżur id-dulġiera kollha bħala riċerka dwar id-diabete billi dduq marfa bewl minn kull wieħed minnhom. X'ħass semmih? Se semmih il-xismu. Titażeb one of these three choices of the blog, so. Dak ħelu. Xċuċu l-kuli.
Jew le pipi bonbon. Xtażel. Dak hello. Dak Tajba dik. Mela, issa, f'dar kas ħana botuk l-Italja, sowa. Inti ħaddur, reġjun, b'miżin biex tiżen las li għandhom Italjani. X'ħassemmih il-blog? Il-Grande Faniente? Espresso e vacanze? Jew andiamo a Malta subito? No contest, andiamo a Malta subito. Tajba. Mela, in conjunction Le, ma... t-tajt fejħat batu. Le, zo. Għandek raġun. Il-Ġapun. In conjunction ma Tsopardi Fisheries bħala main sponsor ta' travel blog. U tintefa quality assurance magħhom il-liba ta' ton qabel jixtru kollox dawk id-demel Ġappuniżi. Semmi. Murħuta f'sormok. Kif tajba? Murħuta f'sormok. Bahar Void, Bahar Zbaħ. Jow foxxil John West. It-tina wahda. Bahar Void, Bahar Izba. Murħuta f'sormok Tajba, klasik. vera, ta' s-segret kun tajba dik, għasti kemmintix clickbait, eros. Meħla, ħana batuk l-Amerika. Kontajtek mela. Ħana batuk l-Amerika, Gerald. Tmur iżżur il-White House biex tagħmel meeting ma' Trump ħadd itallem kif tkeċċi l-immigranti barra minn pajjiżek. Għatik private lesson. Ħassemmihom dawn. Anka imbong ħajlaqqata. Imbong mhux immigrant. Dak Malti. Da comedy show host, ja Gerald, madonna. Meta tkun serju. Ġildek mhux Malti? Jew visit Lampedusa. Bil-Visit Malta logo on Man United instead of Lampedusa. Ġildek mhux Malti. Ġildek mhux Malti ħassemmih. Tajba. Imbong mhux immigrant, mhux ħafna Gerald. Jabela fej wasalna. Holland. Ħanibatuk Holland. Tmur l-Olanda sewa iddur il-Red Light District biex tikkumpara l-prezzijiet versus il-business model tal-ħab tal-Rumanija. Aħjar bil-ġuħ, kustilji, jew kontrarri datalla. Kontrarri datalla. Kustilji. Kustilji ħassemmih. Sissa dejjem itini waħda żil. Mela ħanibatuk il-Lesotho. Sowa? Ħanibatuk il-Lesotho. Tkejjel bil-litri lejds li ssib fuq is-seats tal-karozzi tal-linja. Hemmhekk għandhom high rates ta' AIDS. Kif titfurhom? Kemm qed tibgħat il-postijiet sbieħ. Ma mhux travel blog u qed tagħmel xogħol. Mhux dejjem posta bih. Mela, kif assemmih travel blog? Ġej bil-liba? High five, għax HIV. High five. Fuck il-klassiku. Yo, first aids. Għan id-devja, l-ewwel waħda ġej bil-liba. Ġej bil-liba, tajba. Ħanibatuk il-Kolombja. Iddur il-kartels kollha ta' Kali, toqtol xi tnejn minn kull kartell biex tarek u bħal Malta huma wkoll jiġġieldu fil-funerali. X'ħassebija mejja tal-linja u marantalla u jinniġbet l-alla. Jow jekk jikrema u niġbdu ukoll. Umma heavy. U marantalla jinniġbet l-alla. Grazie bil-forz di kollok tażel wisqos. Jalla akkar waħda tlaqna. Ħanibatuk il-Libja. Ġa mort il-Libja jien. Jemmissa ġoni batuk. Mela, fis-Civil War mort. Vera? Civil War ta' kontra Gaddafi, vieni. Eżatt. Ostja? Ma din darba ħadd Ma m'għamiltux riċerka, ħa. Le, ma sibni, ma aħna għandu riċerka. Kien intervistani Pereġin. Min? Chris Pereġin. Mela. Vera jew? Mela. Pjaċi. Ħana ġana batuk il-Libja. Rajt mala, forsi d-darba le. Imma
tmur il-Libja waqt żmien il-karnival libes ta' Gaddafi. Mela daqshekk għamel. X'ħassemmiħ? Żmien hello? Better the devil you know? Jaraħ mill-li uff. Għalaħ xefti, ta' jaraħ mill-li uff. Tajba zilt tajba. Nil-liba. Proset, wasalna fl-axħar. Gerald, aħna naħseb tambarna ħafna, għazzizna ħadna razalla, tnejjikna u ħadna pjaċir immens. Grazzi ħafna tal-li ġejt, brother. Qabel ma morru, pero għandek raġuna, mux maċtu. Qabel ma morru, l-axħar klip tal-ħabba tana. Il-ħabba tijak xarmejn l-axħar waħda jiba. Chris Fern xamlu l miskin il-Chris Fern il-nazzjonisti foxxi il-Pepe għandhom dak il-libba Jason. Xin raħti la Brussel tant weġatom zaqqom l-Imodium speech out of stock. Chris Fern. Kemmu iswed dan. Kontu tafu li Gerald ibati minn kundizzjoni tisejjaħ mejjed bil-ġuħus? Dan jiġri li meta l-kull ħaġa jisaqsu kien nies, int b'wiċċ qiegħed iktar mis-salini fis-sajf issaqsihom għal 5 euros waqt li ma tiddikjara xejn ma tmux tħallas 1 cent taxxa foxx il-qamel għandek. Chris Fern! Taħseb, Guys, naqas irrita xit nippenikja. Tajba tidher lejja taħt għajnejja. Grazzi lil Talwa News, Signorita people lil Talwa News. Għaw xaħat ieħor. Diona minn Net News. Inti foxx il-bombok. Modimbo. Il-parti fallika tal-ġenitali maskili jew kif inhi magħrufa aħjar bħala Zoppillaws xejn inħares lejat qabbadni ċertu saħniet li kważi tnessini li spiċċat il-pandemija u li għaddejt change of life. Min jaf kemm iġġerriħa lija Gerald. Jien għandek Mikil ġabu l-kamxa ftit ħalija. Tridu taraw biċċa minn moħ Gerald? Ara ġej. Ejja Gerald, ejja f'qanza kemm toftoqni. Dak it-tip li ħabba fik ikolli bżonn nieħu ġimgħa li fu xahar fiżjoterapi. Lejn l-elezzjoni li ġej il-kassola ħan nivvota. Għandu 71. Dem żagħżugħ għadu frisk le. Baluli to the left, bambaluli to the right. Żerżaquli f'sormi Gerald għax għadni kemm right. Skont riċerka li saret fuq il-5 tisbu player daj din il-ġimma ir-riżulta li l-ar toma li doqt kienet dik li xeqle plejt toma ta' twisties toma ta' nċova. Biex zoppetti skantaw. Għadhom kif ħarġu twisties toma ta' blue cheese, issa taraw kif jħorġu twisties toma ta' ġubon ta' ras. Silni, x'qed tistenna li mmutlek jaqgħu għalik xorta kux billi jew bla polz. Melejja Gerald, kull niqisni dalla dolorata jkollni d-dud. Ejja Gerald, ejja. Mojimbo. Mela, ħanajdu ċaw l-sponsors għabej xej. Il-live show jerġejt l-Benel Spoon għawek u id-dati huma 30 April, 2 May u 3 May. Biljetti għedin on sale minn buytobacon.com. Idħlu għax sakemm qed nirrekordjaw issa finqas minn ġimgħa imbiħu kważi nofs il-biljetti ftit żgħira ġiri għal 50% mill-biljetti kollha li hemm available. Mela, nirringrazzjaw lill-sponsors tagħna li dejjem magħna kull poddata A to Z Electronics għal l-apparati li jipprovdina hekk u anke l-air conditioning, onlineintimates.com għal toys tal-adulti tistgħu taraw xi bieħu hemmhekk. U mhux toys tal-adulti biss, għandu ħafna affarijiet interessanti. Incense, sapun. Actually, għanna tintu regal il-ġerald. Vera, tintu regal, ostja. Na incense sabiħ. Nice sexual incense. Sakem titxidildo. Ma nasibx. Għax il-kajja fajta nisanna. Mem xej iktar daw, bis ħantuħ. Jo.
Tihda, ha. Tih blindfold. Tih. Għaw zopp jgħamil il-ħsejjes li jidu ġara. Tajja, fani, ha. U tiħda u t-nej, tajja, pek, souvenir u il-logo tana, fejnu? U għana kull għes speċjali namlu dil-bicċa. Actually, Spoon, għet jitolbuni biex namlu, biex nibdaw nbiħuħ. Ija, ma distribution, ma distribution company. Kemmu zibel? Bil-karda. Proset, Spoon. Layer Labs, guys, morru. Is-segwa. Eżat, ġib ħanamlu. Kismu Layer Labs. Layer Labs, suppost, tara, guys, iwan zoom jaffoċ il- Għamma fuq witcheck. Eżat, issa zoom in. Layer Labs, guys, the Spooner. Ma għantu il-trophy, il-Gerald għandu il-regali minn għantu online intimitsu trophy, nirringrazzjaw u kol l-5pointsgrowing.com għal-pjanti 18+, importanti, Fire and Fork, illi ta' kull nar ta' erba jamel l-all you can eat meat b'50 € biss, Black Box Pro li juħsibinna l-audio, u da kollu li biex nisimaw il-sound biex naslu għandkom, Met Photography, il-ħabib tana la forsi li dejjem ikun ma' nawek kull poddata, stretta, pinta pjaċir, u Mi Media illi jħostjawna għawek biex nirekordjaw il-podcast. Gerald, thank you very much. Għad pjaċiri, Jade, be honest. Ejja, mela. Inti xsi, inti il-honest, issa toqx tkun sarkastiku. Xi pretendejt inti, ma pretendejx li ħankunu hekk. Inti xsib li just is gonna be full out bullying, assumejt inti. Ejja, kif pretendejt. Ma kienx vera? Lele. Kontet naħsibba ngħidlek trid niġi. Vera. Sekem kont noffendi. Għadek ma tafx konna nimnamlulek. Kont għannek, ġera, ġibnalla ġejt. Għalek ġejt, u. Għax kiku konna naħar u kollu, uħlif kull smela, fox Gerald. L-nis Gerald liba, dak kienu kun il-show bis, konu noħorġuħ, ġassijar offendu. Le. Għax ma jafux, il-guest ma jafux il-production li jem. Dej kolla production menna, kem namlu production għalik kolla dak. Ġiviri, tiġi taħlinna balla ħin, men. Agreed. Imma, zom, l-għanet, guys, segu il-pagġna ta' Gerald Fenek, għandek xaħġa coming up, xie tip ta' you want to plug your socials, beda TikTok, morsibu fuq TikTok, xaħġa ħarti tal-voja ma tantx għandek bżon vera, he's doing very well. He is doing very well, ma every little bit counts. Muxek, Agreed. għalek ġejtu. Għandek xaġa x'tiplagja xaġa ġejja jew. A real big one. A real big one. Real big one. Jaw xallieħ. Bravo Gerald, thank you very much, man. Guys, mela tinsew xamlu follow u like lilna kollox at Buy2Bacon pala handle YouTube, Facebook, Patreon.com għanna l-patruni l-lumma ġewx għaxtanġu di jiġi jaraw il-Gerald li kella actually dulom le, guys, insew, memx posta l-kulħat, finished. So, guys, follow us on all our socials, ma ninsewx il-live show li ġej 30th April, 2nd to 3rd May, pero l-inqas u definitely mux l-inqas grazzi kbira l-mistiden speċjali tal-lejl Gerald Fenek!